Li tkun bla saqaf fuq rasek hija trauma psikoloġika li tmur kontra dritt fundamentali tal-bniedem għal ħajja diċenti. Sfortunatament f'pajjiżna hawn eluf ta' familji li qed ibatu jinsabu fir-riskju tal-faqar għax il-ġid li qed jinħoloq mhux qed jasal għand kulħadd. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia waqt żjara li saret f'dar Nikki Kassar tal-YMCA fejn bħalissa hemm 30 resident. Adrian Delia qal li l-faqar huwa mifrux fis-soċjetà fost kategoriji differenti u din hija sfida li laqtet lil pajjiż u li għandha tiġi indirizzata b'serjetà. Huwa ringrazzja lil laqdiet mhux governattivi kollha fosthom il-YMCA li jagħtu kenn lil min jispiċċa bla saqaf fuq rasu u għaqdiet oħrajn li jaħdmu mal-foqra u l-batuti fis-soċjetà. L-istatistika turi li f'Malta hawn aktar minn 78,000 li qegħdin fir-riskju tal-faqar li żjed li jinsabu fir-riskju tal-faqar huma tfal, in-nisa u l-anzjani. Adrian Delia qal li dan kollu juri li fil-waqt li l-gvern jibqa' jiftaħar bis-surplus, il-ġid li qed jinħoloq mhux qed jasal għand kulħadd. Huwa fakkar li l-ħaddiema Maltin u Għawċin qed iħossu morsa doppja fejn minnaħa l-pagi qed jibqgħu baxxi u minnaħa l-oħra il-prezzijiet tal-prodotti essenzjali qegħdin kull ma jmur dejjem jiżdiedu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-bżonn ta' politika nazzjonali u strateġija li sservi sabiex tidentifika l-ewwel sinjali ta' meta persuna jista' jiġi mejjuna b'mod immedjat. Jakkumpanja lil Adrian Delia matul din iż-żjara kien hemm ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-akkomodazzjoni soċjali, il-ġlieda kontra l-faqar, is-solitudni u l-esklużjoni soċjali Ivan Bartolo u l-Minority Leader f'Raħal ġdid Ivan Bartolo. Intant, bħala parti mill-attivitajiet tal-indipendenza li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista se jitqasmu 55 hamper lil persuni fil-bżonn.